Bdiet il-kampanja annwali ta' Transport Malta favur is-sigurtà fuq il-baħar bit-titlu Meta tkun traskurat taf tkisser ħajja, kun prudenti fil-baħar. Ħabbar din l-inizjattiva l-Ministru Chris Bonnet flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Mark Malija. L-inizjattiva għandha lan li tenfasizza l-importanza ta' responsabilità ta' kulħadd biex ikun jista' jitgawda l-ħin fuq il-baħar b'mod aktar sigur. Il-kampanja tiffoka fuq baħar aktar sigur għal dawk li għandhom id-dajjes għall-awwiema u l-għaddasa. Il-kampanja ta' din is-sena se tkopri firxa ta' suġġetti fosthom l-użu ta' ġgiget ta' salvataġġ, l-użu responsabbli tal-mollijiet, ir-rimi sigur ta' skart ġenerat fuq il-baħar, il-kontroll tal-volum tal-mużika, il-veloċitajiet u distanzi mill-kosta, il-ħarsien ta' żoni għall-awwiema, it-tindif tal-bastimenti u l-użu ta' navigational aids. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta qal li l-ibħra Maltin huma fost l-akbar teżori ta' Malta u għalhekk hija responsabilità kollettiva ta' kulħadd li jiżgura dawn jibqgħu siguri u pjaċevoli. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet saħaq kif b'imġieba responsabbli nistgħu nipprevjenu l-inċidenti, nipproteġu l-ambjent tal-baħar u niżguraw li kulħadd ikun jista' jgawdi l-ħin tiegħu fuq il-baħar b'mod sigur. Din il-kampanja se tkun għaddejja matul l-istaġun tas-sajf sa' Settembru li ġej se tinkludi diversi inizjattivi, avvenimenti u programmi edukattivi li jinvolvu l-pubbliku fil-waqt li tingħata viżibilità s-sigurtà fuq il-baħar. Qed isir appellu wkoll lil dawk li jbaħħru l-għaddasa u lill-awwiema kollha biex jipparteċipaw b'mod attiv fil-kampanja billi jiffamiljarizzaw ruhom mal-linji gwida tas-sigurezza u jipprattikaw prattiċi sostenibbli. Temm jingħad kif waqt li naħdmu flimkien nistgħu niżguraw is-sigurtà ta' kull min igawdi mill-kosta tal-Gżejjer Maltin.